Għandi sfida għalikom, immaġinaw żurżieqa fejn il-mogħdija tinbidel kull darba li xi ħadd jinżel minnha. 3 kasturi diġà niżlu minn din iż-żurżieqa, kull wieħed biddilha b'mod differenti. Issa jmiss li jinżel il-kastur li jismu Den. Iżda dan fejn ser jispiċċa? Hello, jiena Maraja u llum ser insolvu sfida tal-bebras jisimha Exciting Water Slide. U emnuni, din mhijiex żurżieqa ordinarja kif nafu aħna. Fil-quċċata taż-żurżieqa hemm makkinarju speċjali li jikkontrolla f'liema direzzjoni jmur il-kastur. Kastur huwa beaver bl-Ingliż. Iżda hawn ġejja l-parti interessanti. Kull darba li kastur jgħaddi minn dan il-makkinarju, id-direzzjoni tal-makkinarju tinbidel. Dan il-makkinarju jaħdem hekk. Jekk ikun qed jipponta lejn ix-xelluk, il-kastur imur lejn ix-xelluk. U mbagħad il-makkinarju jdur lejn il-lemin għall-kastur li jmiss. U bl-istess mod, jekk il-makkinarju jipponta lejn il-lemin, il-kastur imur lejn il-lemin u imbagħad il-makkinarju jerġa' jibdel id-direzzjoni lejn ix-xelluk. U l-proċess jibqa' jirrepeti ruħu b'dan il-mod. Bis-sens hux, għedtilkom li din mhix żurżieqa ordinarja, nixtieq li kellhom żurżieqa hekk fil-park tal-ilma li kont immur meta kont żgħira. Illum il-kastur Den irid jipprova jinżel din iż-żurżieqa, iżda l-mamma tiegħu trid tieqaf ħdejn il-ħruġ it-tajjeb biex tiġbed ritratt perfett. Tafu kif huma l-ommijiet? Kollox hemm 4 ħruġ. Żurżieqa A, żurżieqa B, żurżieqa C u żurżieqa D. Qabel ma jinżel Den, ommu tara 3 kasturi oħra neżlin. L-ewwel kastur jinżel miż-żurżieqa B u t-tieni kastur jinżel miż-żurżieqa C. Għadna ma nafux minn liema żurżieqa ser joħroġ it-tielet kastur, iżda nafu li Den ser ikun ir-raba' wieħed li jinżel. Issa ġejja l-mistoqsija għalikom. Minn liema żurżieqa ser joħroġ Den? Ser tkun iż-żurżieqa A, iż-żurżieqa B, iż-żurżieqa C jew iż-żurżieqa D? Meta kont żgħira kont inħobb ħafna l-puzzles u l-lob tal-moħħ. Din it-tip ta' sfida tfakkarni ħafna f'dawk it-tip ta' lob. Kont impoġġi ma' mejda b'karta u kont nipprova naħseb u nħażżes kull tip ta' soluzzjoni sakemm nasal għat-tweġiba. Waqfu l-video hawnhekk u pruvaw solvuha waħedkom. U mbagħad irġgħu ejjew għat-tieni parti tal-video biex tiċċekkjaw jekk ġibtuwiex tajba.